Il-Gvern ħabbar ir-riforma fil-mod kif l-immigranti regolari jieħdu protezzjoni umanitarja temporanja. Bil-Kummissarju għar-Refuġjati mhux se jibqa' jkun hu li joħroġ dan it-tip ta' permess għal min ma jkunx kwalifika għall-ażil. Il-Ministru Carmelo Abela sostna li d-dokumenti li jirregolaw il-permess biex persuna jgħix f'pajjiż mhuwiex kompitu tal-Kummissarju tar-Refuġjati u l-affarijiet se jsiru b'iktar serjetà. Ma wieħed mill-iskopi ewlenin ikun pereżempju biex persuna jkun jista' jiġi impjegat ma' kumpanija. U allura biex ikun reġistrat u jkun kollox in regola kienet jinħareġ xi tip ta' dokument. Però dan m'għandux ikun u mhuwiex ix-xogħol tal-Uffiċċju tal-Kummissarju tar-Refuġjati. Jista' jkun Identity Malta li għandha il-Single Permit, il-Residence Permit u l-Work Permit, jista' tkun Jobs Plus, dik li qabel konna nafuha bħala l-ETC, li jistgħu jirregolaw dat tip ta' affarijiet. Huwa mifhum li dawk eliġibbli għal ħarsien temporanju jistgħu japplikaw mill-Uffiċċju tal-Kummissarju tar-Refuġjati sal-31 ta' Ottubru 2017 biex imbagħad kollox jgħaddi għand Identity Malta. B'hekk ikun hemm it-tranzizzjoni meħtieġa. L-istqarrija tal-istess Ministeru tajt ukoll li dawk li jkollhom il-protezzjoni umanitarja temporanja mġedda sad-data antikata ta' Ottubru 2017 għandhom jibdew jagħmlu l-arranġamenti neċessarji biex iġibu d-dokumentazzjoni li hemm bżonn mill-pajjiż ta' oriġini tagħhom sabiex imbagħad japplikaw ma' Identity Malta. Iżda il-mistoqsija tkun waħedha, x'ser jiġri minn dawk l-immigranti li ma jikkwalifikawx għall-ażil? Il-Ministru Carmelo Abela sostna li wara li tkun evalwata talba tal-ażil ikun hemm stampa aktar ċara ta' għaliex dan il-persuna jkun tifittex dan l-istatus u jekk ikunx ħaqqu. Pereżempju għandek persuna li ġejja minn post fejn hemm il-gwerra, biex insemmu post huwa bħal Sirja, il-probabilità kbira hi li dak il-persuna jikkwalifika l-istatus ta' refuġġjat jew xi tip ta' protezzjoni oħra. Imma jekk inti ġej persuna oħra minn pajjiż ieħor fejn m'hemmx gwerra, imma dak li jissejjaħ huwa immigrant ekonomiku, jiġifieri jivvjaġġa biex itejjeb il-standard of living tal-familja tiegħu biex isib xogħol aħjar. Dawk ħafna drabi ma jikkwalifikawx għall-ażil jew għal xi tip ta' protezzjoni oħra, allura jfisser li dawk irid jinbagħtu lura minn fejn ġew. Huwa mifhum li dan it-tibdil mhux ser jaffettwa lil dawk il-persuni li diġà kisbu dan l-istatus b'mod ġenwin filwaqt li għaqdiet mhux governattivi fil-qasam ta' drittijiet tal-bniedem kritikaw is-sistema l-ġdida.